Inselmulkom u nistidnukom għal programm ieħor tas-CNI, Kampanja Ħelsin Nazzjonali u tal-Front Martin il-Umu. U mi għandi l-Chairman tal-Front Martin il-Umu Sami Mejla. Nhar is-Sibt li ġej fl-Isla filgħodu għal-ħabta tal-10 ex ħaddiema tad-Dockyard se jorganizzaw konferenza pubblika u biex ifakru it-30 anniversarju ta' meta huma u ħaddiem oħra tax-xatt imblukkaw il-port biex ma jħallux bastimenti nukleari jidħlu fil-port il-kbir. Dan huwa anniversarju importanti. Importanti għaliex qegħdin nenfatizzaw illi pajjiżna huwa kontra nukleari, kontra l-armi tal-erda, anzi, nazzarda ngħid, kontra l-armi kollha li huma armi għal-gwerra. Aħna pajjiż li rridu il-paċi fost il-ġnus u għalhekk għandna nkunu kontra il-gwerer u kontra dawk il-ħwejjeġ illi jagħmlu l-gwerer possibbli, jiġifieri l-armi kollha. Jena sed mal-ewwel nistieden il-sieħbi biex jitkellem dwar din il-ġrajja importanti li se ssir nhar is-Sibt li għaliha min hu interessat f'das-suġġett huwa mistieden. Kif qed inti Dott, aħna minn hawn net nappellaw li kull min jemmen bħalna li id-dinja kollha ma il-Mediterran l-iktar li interessana jinħeles mill-armamenti tal-irda tal-massa u mill-armamenti l-oħra kollha jista' jkun nhar is-Sibt li ġej ikun magħna il-Ponta tal-Isla biex infakru l-imblokk tal-aircraft carrier Ingliż nukleari l-Ark Royal illi seħħ 30 sena ilu. Nhar is-Sibt ikun eżatt jalaq bil-ġurnata 30 sena eżatt għalhekk għażilna il-ġurnata ta' 23 ta' Ġunju, għax kien fit-23 ta' Ġunju meta seħħ l-imblokk. Hemm ħafna raġunijiet li għala qed nappellawkom biex tattendu. L-ikbar waħda hija illi llum għadna f'sitwazzjoni probabbli għar minnu konna 30 sena ilu mad-dinja kollha inkluż fil-Mediterran. Illum fid-dinja id-9 pajjiżi li għandhom il-bombi nukleari għandhom bejniethom 14,939 arma nukleari, bomba nukleari. Dan joħroġ minn riċerka li ssir regolari minn l-Stockholm International Peace Research Institute. Dan huwa istitut mill-aktar serju huwa NGO illi regolarment tirriċerka x'inhu jiġri fil-qasam tal-armamenti. Dan ilu minn wara l-gwerra, ilu 7 sena dal-institut minn 1949 illi beda iżomm dan ar-records. Issa, minn daw il-kważi 15,000 bomba nukleari, 5,140 illi huma appuntati daw lesti biex jiġu sparati. Mbagħad hemm madwar 10,000 illi qegħdin maħżunin. Jekk jinqala l-bżonn jistgħu jużawhom ukoll. Tistgħu timmaġinaw da ġen qegħdin nitkellmu fuqu. Fuq ġen qegħdin nitkellmu għaliex. Għax kull waħda minnhom daw il-15,000 bomba nukleari, kull waħda hija ħafna ikbar u ħafna iktar b'saħħitha mill-bombi nukleari illi ntefu fuq il-Ġapan fil-aħħar gwerra dinjija fuq Hiroshima u fuq Nagasaki. Qed ngħidu daw bombi li huma 100 darba iktar powerful minn dawk ta' Hiroshima. Mela bejniethom daw għandna biex mhux tispiċċa l-umanità u naħseb tispiċċa d-dinja jiena kieku kellhom jintużaw araw ġen. Issa jaħasra il-pajjiżi li għandhom daw il-bombi, l-Amerika, r-Russja, l-Indja, ċ-Ċina, insomma, u oħrajn qegħdin jimmodernizzawhom, qed jagħmluhom iktar moderni. Iktar moderni tfisser iktar effettivi biex flok joqtlu tant, joqtlu iktar nies.
Araw ġen, u daw ukoll ifissru biljuni kbar ta' flus, biljuni kbar, illi jistgħu jintużaw għal-bniedem għal skopijiet soċjali. Fl-istess ħin, nagħmlu kuraġġ għaliex mhux impossibbli id-disarm. Bħalissa qed naraw xaqta tama, pereżempju, fil-Korea, illi jista' ikun hemm ftehim ta' disarm nukleari. U veru li hemm ħafna tfixkil biex iseħħ d-disarm. U hemm ħafna tfixkil u ħafna skużi. U jidher li Trump u kemm Kim Jong-un iridu li jaslu għal ftehim, imma il-produtturi tal-armamenti u daw li jipproduċu l-armamenti daw għandhom saħħa kbira, anki saħħa politika, u hemm ħafna tfixkil. Imma jista' jseħħ dan, u nagħmlu kuraġġ biex jekk iseħħ. Raġuni oħra li nappellawkom biex tattendu nhar is-Sibt hija biex nuru illi kemm prekarja fuq daw l-armamenti is-sitwazzjoni ta' madwarna fil-Mediterran. Aħna qegħdin f'nofs ta' baħar illi mimli ippakjat full up qiegħed meta korrotta tal-linja tibqa' għaddejja għax tkun ippakjata full up hekk qiegħed il-Mediterran. Hemm armamenti nukleari fuq il-biċċiet tal-gwerra, hemm ħafna biċċiet tal-gwerra, hemm ħafna submarines bil-missili nukleari, u mbagħad hemm il-missili wkoll fl-Italja, fil-Franza, fit-Turkija, fl-Iżrael. Hemm it-tensjoni bejn l-Istati Uniti u l-Iran, mhux daqshekk il-bot minna, ġifieri dawn huma affarijiet illi aħna qegħdin f'ċentru ta' possibilità ta' diżastri kbar. U m'għandna l-ebda interess. U l-periklu mhuwiex biss li tinħoloq il-gwerra, għax anke jekk tinħoloq tensjoni, fejn ikun hemm tensjoni u fejn ikun hemm ġlied politiku bit-teddid tal-gwerra, fejn ikun hemm it-teddid tal-gwerra speċjalment nukleari, bħalma hemm bħalissa bejn l-Amerika u l-Iran, u l-Iżrael u l-Iran, da jnaqqas l-investiment mhux iżidu. Ġifieri anke t-teddid huwa periklu, naħseb wara jekk alla ħares qatt ikun hemm gwerra ta' vera. Imbagħad hemm ukoll il-periklu ta' xi ħaġa aċċidentali. Ġifieri anke jekk ejja ngħidu hemm il-missili nukleari, hemm l-ajruplani li ġorruhom u jisparawhom, hemm is-submarines li jisparawhom, hemm l-aircraft carriers, u ejja ngħidu ma jkunx hemm gwerra. Imma aċċidenti jista' jkun hemm. U kien hemm fir-realtà, imma dejjem kienu kontrollati. Allora din hija raġuni oħra illi għandna naħdmu biex il-Mediterran ikun baħar ta' paċi. Aħna li qegħdin f'nofs dana il-baħar. Issa mbagħad hemm raġuni oħra wkoll importanti għala għandna nfakru dejna il-protesta li kienet saret 30 sena ilu. Nitkellmu ħafna fuq immigranti fil-Mediterran. Imma fuq il-kaġun tal-immigrazzjoni il-gbarat ftit jitkellmu, ftit li xejn, imma aħna menaw insemmuha. Il-maġġoranza kbira tal-immigranti fil-Mediterran huma refuġjati mill-gwerer. Huma nies li qed jaħarbu mill-bombi. Da joħroġ minn xi ħaġa li jafa kulħadd, imma nfakkar hawnhekk illi rapport illi kien sar mill-Università, mill-Middlesex University ta' Londra is-sena l-oħra, u dak kien rapport ġifieri mibni wara ħafna studju u l-akkademiċi li għamluh marru on-site anke hawn Malta ġew biex jaraw is-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni. U wara li għamlu l-kalkoli kollha skoprow illi 84% tal-immigranti fil-Mediterran huma refuġjati mill-bombi. U mbagħad hemm 16% biss illi huma immigranti ekonomiċi qed jitilqu minn pajjiżhom sempliċement biex isibu x-xogħol. 84% qed jaħarbu mill-gwerra. Mis-Sirja, mill-Libja, mill-Afganistan u minn daw il-pajjiżi fejn hemm il-gwerra. Allura aħna iktar u iktar hawnhekk għandna l-interess
illi ikun hawn id-disarm fil-Mediterran, għax x'inhi s-sitwazzjoni? Mela għandna l-installazzjoni militari fuq l-art. Għandna l-bastimenti tal-gwerra. Appart il-nukleari li huma l-arħaġa wkoll daw jintużaw biex jisparaw il-bombi fuq is-Sirja fuq il-Yemen l-emmolaw. Joħorqu ir-refuġjati u mbagħad dal-problemi kollha u ħadd ma jridhom u dak jgħid għax mustru l-Italja tgħid ma rridhomx aħna u ħaġa oħra u ħadd ma jgħid ejja nagħmlu d-disarm, imma aħna ngħiduh ejja nagħmlu d-disarm. Għax huwa parti wkoll id-disarm fil-Mediterran mhux biss huwa parti mis-soluzzjoni, huwa l-ewwel u l-ikbar soluzzjoni għall kwistjoni tal-immigranti fil-Mediterran. Allura aħna nħossu li għandna responsabilità li nagħmluha dit-tifkira, nagħmluha bl-ikbar kuraġġ u gburin biha għax nemmnu li għamilna xi ħaġa li għal-ġid ta' Malta u tal-Mediterran kollu. Imma aktar importanti irridu nfakruha biex nuru lil kulħadd illi hemm ħafna iktar xirid isir fiċ-ċirkostanzi tal-lum, hemm ħafna iktar xirid isir. U għalhekk nappellawkom biex nhar is-sibt filgħodu fl-10 ta' filgħodu tkunu l-ponta tal-Isla ħalli tisimgħu il-kelliema nitkellmu fuq dan is-suġġett. Sa tajjeb li nfakru li dik il-ġrajja ta' 30 sena ilu kienet fil-fatt organizzata mill-Partit Laburista, uffiċjalment. U fil-fatt saret bis-saħħa tal-ħaddiema tat-Tarslari u l-ħaddiema tal-Port. U għalhekk nagħtu ġieħ lil dawk kollha li ħadu sehem f'dik il-protesta nazzjonali ta' 30 sena ilu. Issa nhar is-sibt se jkollna wkoll kelliem importanti, George Galloway. George Galloway huwa politiku tal-Renju Unit mill-iktar kontroversjali, xelluga jaħrax, militanti kontra l-gwerer kollha u kontra l-armi tal-erda, tal-massa, speċjalment l-armi nukleari. Huwa kelliemi tajjeb ħafna u valla pena li wieħed jisimgħu se jkun il-kelliemi ewlieni fil-konferenza pubblika ta' nhar is-sibt fil-ponta tal-Isla fil-ħodu għal-ħabta tal-10 nibdew il-ġrajja. Issa meta wieħed jirrifletti fuq l-armi tal-erda tal-massa, wieħed jara kemm il-bniedem huwa ma jirraġunax. Nonfqu il-miljuni biex indowwu il-feruti u nfejqu l-morda. Mbagħad nonfqu l-miljuni biex nipproduċu l-armi ħalli jeqirdu in-nies taħithom. Bla sens. Nonfqu l-miljuni biex fejqu l-morda u ma jħalluhomx imutu, u mbagħad nibsaħħithom neqirduhom permezz tal-armi tal-erda tal-massa. Issa infakru illi bniedem jaċċetta illi l-użu tal-armi tal-erda tal-massa huwa delitt kontra l-umanità. U b'dan kollu il-bniedem jaċċetta illi il-pajjiżi l-ikbar pajjiżi tad-dinja ikollhom dawn l-armi tal-erda tal-massa nukleari. Ma tagħmilx sens. Kif il-bniedem jista' jippretendi li hu jirraġuna u juża din il-loġika li iżomm jistorja dawn l-armi kollha illi u jgħid ma jistax jużhom għax jekk jużhom ikun qed jikkommetti delitt kontra l-umanità. Imma allura għalfejn jżommhom. Għalfejn jipproduċihom, għalfejn jonfoq il-biljuni biex jagħmilhom. Bla sens. Aħna niftaħru kemm aħna ċivilizzati. Iċ-ċiviltà umana għad trid tiżviluppa u l-eqqel tagħha jkun meta l-bniedem jirrealizza li m'għandux jiġġieled iktar, m'għandux jagħmel gwerer,
Il-bniedem jagħmel tant sforzi biex jibni pajjiżi aħjar, irrawwem żgħażagħ iktar b'saħħithom, u mbagħad jagħmel il-gwerer biex joqtol nies li huma b'saħħithom ma tagħmel sens. U għalhekk wieħed irridu naslu xi darba il-qudiem meta l-bniedem jirnexxielu jilħaq l-eqel taċ-ċiviltà meta iċċedi l-armi, ma jkomplix jipproduċi iktar l-armi, ma jkomplix jiġġieled, ma jkomplix iwettaq gwerer. Issa da imur kontra l-istorja tal-bniedem tissa. Għax jekk naqraw l-istorja tal-bniedem huwa ġrajja wara oħra, ta' gwerra wara oħra u ta' ġrajjiet kbar li twettqu fil-gwerer. Meta f'dawn il-gwerer, meta jingħaddu kollha, inqatlu il-miljuni. U l-istorja ta' bniedem li sal-lum niftaħru biha u niftaħru li aħna ċivilizzati tfisser storja ta' imwiet ta' miljuni ta' niftaħithom, skużi. Issa, meta Malta iddeċidiet li tipproklama, tiddikjara mad-dinja kollha li hija favur il-paċi fost il-ġnus, qalet ukoll għax hekk tfisser jekk inti favur il-paċi, inti kontra l-gwerra. Li Malta hija kontra l-gwerer. U aħna ma nistawx nappoġġjaw lil ħadd li jagħmel il-gwerer għax inkunu qed iborru kontra dak li aħna iddikjarajna illi hija il-vokazzjoni tal-poplu tagħna. Issa kemm kienet kbira dik id-dekjarazzjoni ta' pajjiżna li huwa favur il-paċi u kontra l-gwerer, naraw li l-istorja ta' pajjiżna hija kollha storja ta' pajjiż illi għex mill-gwerer, kiber bil-gwerer. Il-poplu tagħna gwerra wara l-oħra, mhux tagħna gwerer ta' pajjiżna, ftit kienu l-gwerer ta' pajjiżna. Per eżempju, l-aħħar waħda kienet kontra il-Franċiżi, meta imblukkajna l-Franċiżi biex inkeċċuhom minn pajjiżna. Ma l-pija, gwerer li ħadna sehem fihom bħala poplu kienu gwerer ta' poplu oħra. Imma xorta, l-istorja ta' pajjiżna hija bħala fortizza għal-gwerra. Imma mbagħad inqala bniedem kbir f'pajjiżna illi fihem lill-poplu kemm konna żbaljati, kemm ikun aħjar għall-poplu tagħna illi jiġħad li moddi tiegħu tal-gwerer u jiddedika ruħu mhux għall-gwerer imma għall-paċi fost il-ġnus. Mhux għall-erda tal-bniedem imma biex il-bnedmin jgħixu bħal aħwa solidari, jgħinu xulxin u jgħinu l-iżvilupp ta' xulxin. Dal-bniedem intom tafu min kien, il-Perit Minto, li daħħal fil-lup u l-imħuħ tal-Maltin. Iħsieb nobli li l-poplu tagħna għandu jinsa li boddi. Imbirku l-antenati tagħna li ġildu għal pajjiżna u anki forsi ġildu għax kienu jemnu f'dak li jagħmlu. Imma kemm huwa aħjar għal Maltin tal-lum illi niddedikaw ruħna u l-isforzi kollha tagħna għal paċi fost il-ġnus biex ngħinu il-progress soċjali fost il-ġnus
ħalli il-ġnus kollha jiżviluppaw soċjalment, ekonomikament. U din hija il-waħda mill-kisbiet ewlenin tal-ħidma tal-Perit Bintov f'pajjiżna. U l-poplu tagħna llum fil-Kostituzzjoni tagħna niddikjaraw mad-dinja kollha li aħna favur il-paċi. U ġrajja ta' nhar is-sibt li ġej se tkun ġrajja oħra biex nikkonfermaw din id-dedikazzjoni tagħna kontra il-gwerer, kontra l-armi nukleari, kontra l-armi tal-erda tal-massa, imma wara kollox kontra l-gwerer, għax kulla l-armi kollha u baħżiena, għax l-armi jeqirdu l-bledmin, jeqirdu l-proprjetà, imbagħad tant inħarsu tant taxxi biex nibnu l-pajjiżna, l-infrastruttura ta' pajjiżna, u mbagħad naċċettaw illi nonfqu il-biljuni biex bil-bombi neqirdu il-ħajjiet tal-bledmin u nfarku dak li nkunu bnejna. Ibniedem kieku kellu jirrifletti fuq dan is-suġġett jara kemm qiegħed jiżbalja, kemm huwa kontradittorju, kemm huwa bla sens, bla loġika, illi nonfqu il-miljuni ħan nipproduċu l-bombi ħalli dawn jeqirdu l-ħajja tal-bniedem, jeqirdu dak li l-bniedem b'tant sforz ikun bena ġewwa pajjiż. Ma tagħmel sens li nibqgħu sejrin hekk. U għalhekk qed iċ-ċiviltà umana għad tilħaq l-eqqel tagħha, jiġifieri l-eqqel taċ-ċiviltà tal-bniedem, tant ikun żviluppa l-bniedem, meta jaraf illi m'għandux iktar jagħmel gwerer, m'għandux għalfejn iktar jonfoq il-biljuni fl-armi, m'għandux għalfejn ikompli jagħmel stor tal-armi nukleari illi huwa stess jiddikjara li ma jistax juża għaliex jekk jużhom ikun qed jikkommetti delitt kontra l-umanità, meta l-bniedem jasal biex jirraġuna b'dan il-mod, ikun wasal biex leħaq l-eqqel taċ-ċiviltà. Ara kemm ngħidu iċ-ċiviltà tal-Punent, iċ-ċiviltà ta' żmien ir-Romani, iċ-ċiviltà Grega, iċ-ċiviltà ta' l-Imperu Ingliż u tal-Punent. Għadna lura sakemm il-bniedem jibqa' jagħmel il-gwerer ma jistax jgħid li wasal fl-eqqel taċ-ċiviltà għaliex il-bniedem li joqtol bniedem oħra, speċjalment fil-gwerer, ikun qed imur kontra iċ-ċiviltà. Iċ-ċiviltà hija li tallimna ngħixu flimkien f'armonija, mhux noqtlu lil xulxin, dawk is-Slavaċi jagħmlu hekk. Ara l-annimali salvaġġi li m'għandhomx is-sens tal-bniedem. Dawk bin-natura tagħhom jiġġieldu kontra xulxin, jieklu lil xulxin, jgħixu minn fuq xulxin. Imma l-bniedem mhux hekk. Il-bniedem biex jiekol ma joqtolx bniedem ieħor bħalma jagħmlu l-annimali salvaġġi, nifhmu da. Imma jekk aħna biex nieklu ma noqtlux bnedmin oħra, allura għalfejn noqtlu bnedmin oħra fil-gwerer. Jekk laqqas għall-ikel, jekk inkunu bil-ġuħ ma nagħmluh da. Ara kieku bniedem jirrifletti ftit, joqgħod jaħseb fuq dawn l-affarijiet kif żgur jasal għal konklużjoni li m'għandniex aktar nitkellmu fuq gwerer, li m'għandniex għalfejn inħarsu lejn l-armi, li għandna nabbandunawhom il-kwistjoni tal-armi, u nispera li żgħażagħ Maltin ikomplu jifhmu sewwa dan is-suġġett, jirriflettu fuqhom u għal-qudiem
Malta mhux biss tiddikjara li hija favur il-paċi, imma taħdem biex jinqerdu il-gwerer kollha, biex il-bniedem ma jkomplix jagħmel gwerer iktar. U dan ifisser illi laqqas ikompli il-bniedem jonfo il-biljuni biex jipproduċu l-armi li huma l-armi il-mezz li jsiru il-gwerer iktar u iktar. Meta għandna bżonn dawk il-biljuni li qed jintefqu għal produzzjoni tal-armi jintefqu biex nittimgħu in-nies biex ikollhom djar aħjar, biex ikollhom ambjent aħjar, biex irrawbuhom iż-żgħażagħ tagħna aħjar fit-tagħlim u kif tgħixu flimkien bħal aħwa. Fakkarkom nerġa' għal ġrajja ta' nhar is-sibt ġewwa l-Isla filgħodu, fl-10 ta' filgħodu il-Ponta tal-Isla. Ningrazzja l-sieħbi li ħasem, li t-taħdita, u ningrazzjakom li tisimgħuna f'dawn il-programmi u nappellawkom li tkomplu issegwu dal-programmi kolna ta' ħamis fid-9:30 ta' filgħaxija b'repetizzjoni is-sibt fil-5:30. U fakkrukom fil-website tal-Front Patel u tas-CNI. Inselmulkom.